mill-bidu pajjiżna kien lest ibiddel ix-xenarju Brexit f'opportunitajiet u l-qasam tal-farmaceutika mhux eċċezzjoni. Il-Fera Maltija tal-kumpanija Aurobindo se tespandi u tilqa' Dipartiment tal-Ħarsien tal-Mediċini news li b'dan id-dipartiment il-bżonn ta' spiżjara se jikber ferm. Fil-fatt Jonathan Farrugia, il-kap tal-kwalità tal-kumpanija, stqarmana li l-kumpanija għandha bżonn ma' 8 spiżjara speċjalizzati oħra immedjatament u li sa' sentejn oħra dan l-ammont għandu jirdoppja. Dipartiment immexxi minn spiżjara li bħalissa fil-dipartiment għandna madwar 4 u peress li ħanmexxu il-headquarters koll tal-Aurobindo ġewwa pajjiżna għandna bżonn inkabru d-dipartiment madwar 11 u 12 spiżjar. Għaldaqstant huwa essenzjali li kumpanija bħala Aurobindo ssib riżorsa umana mħarġa kif mitlub minn investituri barranin. Il-kors ta' dottorat fil-farmaċija huwa immirat li jagħmel propju dan. Tkellimna mal-professur Liliana Zoppardi, il-kap tad-Dipartiment tal-Farmaċija tal-Università ta' Malta. Id-Dipartiment dejjem kien qiegħed jara l-iżvilupp li qed isiru f'dawn l-oqsma u bekk żviluppajna dal-programm tal-kors ta' dottorat fil-farmaċija flimkien mal-Università ta' Illinois ġewwa Chicago. Illum f'din is-sitwazzjoni bil-Brexit iva qed naraw li ħajkun hawn iżjed opportunitajiet għal spiżjara biex jinfirxu f'dawn l-aspetti kemm kliniċi, però anka wkoll li dawk li huma ta' industrija farmaceutika, però li mhumiex biss fuq il-produzzjoni imma li jħarsu lej mediċini ġodda li ġejjin fis-suq. L-ispiżjara li tisegwu dan il-kors fissrulna kif huma ċerti li ġara darba jlestu mill-istudji tagħhom xogħolhom huwa garantit u l-kundizzjonijiet tax-xogħol huma tajbin ferm. Jiena ċerta li b'dan il-kors ħajnfetħuli aktar bibien u ħajkolli aktar opportunitajiet mhux biss hawn Malta, iżda anke fis-suq internazzjonali, fl-industrija farmaceutika, fl-isptarijiet, kif ukoll fil-komunità meta tkun qed qiegħda l-ispiżerija. B'dawn l-opportunitajiet ta' xogħol ġodda issa huwa possibbli li min jitħajjar jispeċjalizza isib xogħol f'pajjiżna stess.